che tutto è possibile. Kollox huwa possibbli u rridu nkunu konvinti li l-ħajja hija dritt ta' kulħadd, li l-ħolm huwa dritt ta' kulħadd, għax fil-ħajja tagħhom jagħmel id-differenza. Kien dan il-messaġġ li waslet il-kantanta u attivista Taljana Annalisa Minetti, li kienet il-mistiedna speċjali tal-konferenza mtella mill-Partit Nazzjonalista. Minetti, illi tilfet parti kbira mill-vista tagħha minħabba kundizzjoni ġenetika, saret magħrufa meta rebħet il-Festival ta' Sanremo fl-1998. Minn barra l-mużika, hija atleta paralimpika u attivista favur l-inklużjoni. Waqt il-konferenza ħeġġet sabiex persuni b'diżabilità ma jibżawx jelbu l-limiti tagħhom. Aktar kmieni jaltaqet ma' diversi NGOs fiċ-ċentru ċiviku tal-Musta fejn ġew diskussi temi bħal faqar, id-diskriminazzjoni u l-inugwaljanzi fl-edukazzjoni. Il-partiċipanti qablu dwar il-ħtieġa ta' aktar kollaborazzjoni u sensibilizzazzjoni sabiex jittieħdu miżuri konkreti. Shadow Minister Evan Bartolo qal l-inizjattiva għandha lan li tagħti spazju lil min m'għandux vuċi. Li tagħti vuċi lil min m'għandux, nippremjaw ukoll persuni illi huma ikoni tal-ġustizja soċjali f'Malta u din nagħmluha mhux biex ninċensaw lin-nies imma biex ikunu ta' eżempju għal oħrajn. Bartolo qal li fil-Parlament ser irressa abbozz ta' liġi privat dwar is-solitudni ibbażat fuq prattiċi ta' pajjiżi oħra sabiex din tiġi rikonoxxuta bħala sfida soċjali u ekonomika li taffettwa s-saħħa mentali u fiżika. Matul il-konferenza tkellmet ukoll Dr. Lara Said dwar il-finanzjament ta' trattament tal-kanċer. Hija qalet li ħafna pazjenti għadhom jiddependu fuq fondi tal-Malta Community Chest Fund sabiex jiksbu kura approvata mill-Awtorità Ewropea tal-Mediċini. Fost ir-rakkomandazzjonijiet tagħha hemm li dawn it-trattamenti jiġu finanzjati mill-Istat li jkun hemm proċess ta' appell ċar u li Malta tiffaċilita l-aċċess għal provi kliniċi f'kollaborazzjoni ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Id-diskussjoni tmexxiet mill-avukat Jason Azzopardi.